paċi u ġid ħbib tiegħi. Niftakar darba ċ-Ċiniżi kienu inventaw sit ta' drivers li dan is-sit kultant ħin kien ixewkek ħalli meta driver kun qed isuq, speċjalment fit-tul, u jkun se jaħsel jorqod u jonos fuq l-steering, propju ħoss dak it-tixwik u jkun jista' jarġa' iqum fuq tiegħu u jibqa' idejh fuq l-steering u jibqa' attent. F'dan il-15 il-ħadd ta' matul is-sena propju l-Mulej tagħna Ġesu qed jistidinna ħalli nkunu xewka f'dar in-nies, propju lin-nies li nfakruhom fil-valuri tiegħu. Propju Ġesu bat tnejn lid-dixxipli tiegħu fl-ibliet u fl-irħula fejn kien sejjer ħalli jippreparaw it-triq ta' Ġesu, ħalli n-nies tkun tista' tisma' u tilqa' il-kelma tiegħu. Imma jiena u intom mistiedna biex permezz tal-magħmudija li aħna rċevejna inkunu nistgħu nwasslu l-valuri ta' Ġesu f'kultura fejn għandha moħħ u qalb differenti ħafna minn dak ta' Ġesu. Propju il-mod ta' kif jaħsbu ħafna bnedmin huwa ħafna differenti mill-mod ta' kif jaħseb Ġesu. U allura aħna rridu ikonna dak il-moħħ u l-qalb ta' Ġesu nkunu nafu xixtieq il-Mulej tagħna Ġesu, nkunu nafu l-kelma tiegħu ħalli nkunu nistgħu inwassluha lin-nies. U għalhekk xi kultant aħna nkunu xewka għax in-nies ma taqbilx magħna, ma taqbilx mal-mod ta' kif jaħseb Ġesu, allura kif naħsbu aħna, u allura xi kultant insibu min jopponina, min forsi maqdarna, min waqqana ċajt. Imma wara kollox lill-imgħallem tagħna hekk għamlulu, Ġesu stess qalilna li d-dixxiplu mhux aħjar mill-imgħallem, u allura aħna rridu ikonna dak il-kuraġġ biex aħna waslu lil Ġesu anki f'dawn is-sitwazzjonijiet. Kemm nuħu gost meta nara post fuq Facebook meta n-nies hekk ikollhom dak il-valur sabiħ tal-ħajja, propju biex iġibu l-qudiem jippromovu il-valur tal-ħajja sa mill-ġuf u sa t-tmiem tagħha. Ħbib tiegħi, illum ħafna drabi ssib li meta titkellem fuq dan il-valur tal-ħajja, issib min jopponilek u propju dak li qegħdin ngħixu hawn minnu pro-life u hawn minnu pro-choice. U allura aħna bħala Ansara irridu nkunu dawk in-nies li nġibu l-qudiem nippromovu il-ħajja. Għax il-ħajja hija rigali hija don u ħadd ma għandu id-dritt fuq il-ħajja ta' ħadd ieħor iktar u iktar fuq dawk il-ħajjiet dgħajfa u vulnerabbli li huma it-trabi fil-ġuf. Ħbib tiegħi, kemm hawn nies qalbina, kemm hawn nies kuraġġużi, kemm hawn nies iħobbu lill-Alla u jħobbu il-ħajja, kemm qegħdin jaħdmu biex ikunu jistgħu jġibu l-qudiem dan il-valur sabiħ tal-ħajja. Propju din il-ġimgħa, din il-ġimgħa stess, propju kont qed naqra kif waħda mara ta' 26 sena jisimha Heidi Krauter li għandha l-kundizzjoni ta' Down syndrome, propju flimkien ma' oħra ma' ċertu Marie Lea Wilson li għandha ġiex titfal, wieħed minnhom huwa Down syndrome, propju qegħdin jiċċallenġjaw, qegħdin jisfidaw il-liġi tal-abort ġewwa l-Ingilterra tal-1967. Għax din il-liġi tgħid li l-abort jista' jsir sa 24 ġimgħa. Però jekk ikun hemm tqala li din it-tqala tkun friskju kbir minħabba diżabilità fiżika jew mentali u magħha huma inklużi id-Down syndrome, allura wieħed jista' jabortixxi u anki titqabel it-twelid. Ħbib tiegħi, il-Kumitat tan-Nazzjonijiet Uniti dwar id-drittijiet ta' persuni b'diżabilità propju kienet wissiet diġà lill-Ingilterra biex tara x'tagħmel u tbiddel il-liġi tal-abort biex persuni bħal Heidi Krauter ma jkunux iddiskriminati minħabba diżabilità, imma l-Ingilterra kienet għadha ma għamlet xejn. U għalhekk propju din Heidi flimkien mal-ħabiba tagħha propju qegħdin jagħmlu kawża biex din id-diskriminazzjoni ta' Down syndrome u dawk li huma b'diżabilità kemm fiżika kif ukoll mentali tiġi mibdula. Ħbib tiegħi, aħna għandna mera minn pajjiżi oħrajn. Propju l-liġi tal-abort jekk tidħol iġġib magħha diskriminazzjonijiet u abbużi oħra kif propju qegħdin jesperjenzaw dawn in-nies. U propju abbużi u diskriminazzjoni propju ta' nies li huma vulnerabbli, li huma dgħajfa. Ħbib tiegħi, illum il-Mulej tagħna Ġesu qed jitlobna ħalli nkunu dik ix-xewka li bekk lin-nies inkunu nistgħu nuruhom
issewwa. Ħafna drabi il-verità tweġġa' imma tfejqek bħalma it-tabib jurik li inti ma tiflaħx, li inti għandek dik il-marda u allura importanti li tieħu l-mediċina. Tiddejjaq inti, il-kol kemm aħna niddejqu, imma meta jgħidilna l-verità, allura ħana nkunu nistgħu nieħdu il-kura li konna bżonn. Ħbib tiegħi, illum il-mulej tagħna Ġesu qed jagħmlilna l-qalb biex jiena u intom nkunu nistgħu inħabbru il-bxarat tajba, il-bxarat tajba li għandha isem u l-isem huwa Ġesu. Tislijiet mill-kunvent tagħna tal-Kabuċċini ta' Rabat Għawdex, ħbib tiegħi, paċi u ġid. Tislijiet bħal dejjem, stay safe u kunu mbirkin.